l-għodwa tajba. Illum il-ħamis 17 ta' Frar, il-Knisja tfakkar lis-7 qaddisin fundaturi tal-Ordni tas-Serviti ta' Marija. Nilqakom għall-Qudiesa Rużarju immexxija minn Dun David Ċilja li din is-sena jalaq 27 sena saċerdot. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna ħan iċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għamil, billi ħallejt dmirijieti tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Illum inċerta li l-papa jalaq 9 snin mejjed u l-mama talaq 81 sena minn twelida, għalhekk nixtieq nofri din qudiesa għall-ġenituri tiegħi, aħna obbligati nitolbu għalihom. Nitolbu wkoll għal miġġija tal-Papa biex ikollha il-frott pastorali mixtieq. Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistoqilna li tammar fina. Taħna nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja mal-ħarsien lejn l-uċuħ. Għax jekk fil-laqgħat tagħkom jidħol xi ħadd biċ-ċriket tad-deb f'subajħ u bil-biss il-ellex, imbagħad jidħol xi ħadd ieħor fqir liebes imċerċer u intom idduru ma' dak bl-ilbies il-ellex u tgħidulu: int oqgħod komdu bil-qiegħda, waqt li l-fqir tgħidulu: int oqgħod bil-wieqfa, jew oqgħod bil-qiegħda fuq il-mirfes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejniethom u hekk issiru imħalfin għar-rieqa? Isimgħu ħuti eżis. Mhux Alla kien li għażel lil-fuqra d-dinja biex jistanaw fil-fidi u jsiru għerrieta tas-saltna li huwiet lil dawk li jħobbuh? Immintom lil-fqir inqastuh mill-ġieħ. Mhumiex l-onja li jaħqrukom, mhumiex huma li jkaxkrukom lejn il-qrati, mhumiex huma li jżebilħu dak l-isem ta' ġieħ li ġie msejjaħ fostkom. Jekk tħarsu bir-reqqa l-aqwa liġi skont ma hemm fl-Iskrittura, ħobb lil-lajrek bħalek innifsek, intkom tkunu tagħmlu sewwa, imma jekk tħarsu lejn l-uċuħ tidimbu u l-liġi tixlikom bħala nies li tkunu ksirtuha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien
Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Ħarsu lejh u jiddi wiċċkom bil-ferħ, ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Il-kliem tiegħek huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qarim l-Evanġelju imqaddes skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mexxin lid-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbu qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. U staqsihom imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru qallu inti l-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżdu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfal lil Pietru u qallu itlaq minn qudiemi ja xitan għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ tallaq imma f'dawk tal-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. F'dan il-kapitlu 8, id-dixxipli diġà kienu raw ħafna mill-qawwa ta' Ġesu. Raw jimmultiplika il-ħobs, tom is-seta biex imorru qudiemu u jkeċċu xjaten u jfejqu il-morda. Raw l-Farizej joħduha jidħlu f'konflitt ma' Ġesu u Ġesu jgħidilhom għodu attenti mill-ħmira tal-Farizej u ma ħasbu li għax ma kellhomx ħobs u Ġesu bil-kalma kollha jgħidilhom kemm sandum magħkom, kemm ħaddumu biex tifhmu. U llum Ġesu wara dik l-esperjenza li huma qegħdin miegħu qed jaraw il-qawwa tiegħu, qed jaraw li mhux bniedem kwalunkwe. Qed jisimgħu n-nies donnu għamel survey llum bħalma jsir ħafna llum, min jgħidu n-nies li hu Ġesu? U dawn kollha kienu jgħidu Ġwanni l-Battista, Erodi għal dan Ġwanni l-Battista għamm il-mew dak li kont tajtlu rasu. Oħrajn qalu Elija dak li kellu jiġi għalhekk il-qawwa tal-mirakli taħdem fih. Oħrajn profeta, bniedem ta' Alla. Imma Ġesu interessat ikun jaf huma issa mill-esperjenza li kienu qed jagħmlu tiegħu, huma min jgħidu li hu. U hija domanda li naħseb irridu nibqgħu nagħmlu kemm fil-Knisja u kemm bħala dixxipli individwali. Min hu il-mulej Ġesu fil-ħajja tiegħi? X'tip ta' reliġjon ngħix? Xi fisser? Fl-imġiba tiegħi, fl-għażliet tiegħi mulej Ġesu. Pietru, mnebbaħ mill-Ispirtu Santu, tibqa' magħrufa di bħala l-istqarrija Petrina f'Ċesarija ta' Filippu,
jagħmel l-istqarrija t-tajba. Inti l-Messija. Verżjoni oħra ta' San Matteo jgħidlu ħini int għax l-Ispirtu Qaddis u dik din il-ħaġa. Ma fl-istess waqt li jgħidlu inti l-Messija, meta jispjega Ġesu xi tfisser il-Messija li huwa l-qaddej sofferenti ta' Eżajja, dak li ħajkollu jibati minħabba l-missjoni tiegħu tant li jkun miċħud mis-Sinedriju, semmihom kollha Ġesu, l-anzjani, l-qassisin il-kbar, il-kittieba, joqtluh. Imma donnu Pietru ma jismax l-aħħar biċċa u fit-tielet jum iqum. Għax kieku semaħħa dik l-aħħar biċċa, kieku ma kienx ilumu l-Ġesu, kieku ma kienx jgħidlu le ma jkun qatt li inti tkun dan it-tip ta' Messija. U Ġesu fl-istess waqt jgħidlu warrab minni ja xitan, għax inti m'intix tqis il-ħwejjeġ tal-Alla imma tal-bnedmin. U naħseb anke din l-esperjenza Petrina turina kemm hu faċli li anke aħna jkollna idea ta' Ġesu li mhix it-tajba. Jew nkella għandna idea imma mbagħad inħaltuha mal-bżonnijiet tagħna il-bnedmin. U għalhekk hija domanda fundamentali li aħna rridu nagħmlu ta' spiss u nsibu domanda tagħha jekk iridu nkunu tassew disċipli tal-Mulej Ġesu. Però ma nixtieqx nagħlaq qabel ma nagħmel sib żgħir ukoll fuq l-ewwel qari il għaliex hija sitwazzjoni naħseb li tiġri lilna wkoll. San Ġagbu, l-Isqof ta' Ġerusalemm, il-Knisja li kienet magħmula prinċipalment mill-Lut għalhekk l-enfasi fuq il-liġi u fuq il-kmandamenti ta' Alla, jgħidilhom mhumiex l-onja li jaħqrukom, mhumiex huma li jkaxkrukom lejn il-qorti, mhumiex huma li jżebilħu dak l-isem ta' ġieħ li mġie msejjaħ fuqu ġifieri ta' Ġesu. Mela allura kif tħarsu lejlu ċuħ għax sidju tagħtuh l-ewwel post? U jgħidilhom il-ħarsien tar-reliġjon hija l-liġi tal-imħabba. U li fil-Knisja il-post prinċipali għandu jkun tal-fqir għax Alla għażel lill-foqra biex jistanu fil-fidi u jsiru werrita tas-saltna li huwiet lil dawk li jħobbuh. Ejjew nitolbuh l-Mulej Ġesu li aħna ikonna hekk din l-għarfien sħiħ tiegħu fl-istess waqt li inħobbuh fl-ifqar fost il-faqar. Mnebbaħ mill-Ispirtu Santu l-Apostlu Pietru jaraf fil-Mulej Ġesu il-Messija liben ta' Alla l-ħaj. Msaħħin minn din l-istqarrija ta' fidi nrisqu quddiem Alla tal-mit tagħna waqt li ngħidu Mulej kattar fina il-fidi. Mulej kattar fina il-fidi. Għall-Knisja biex tkun l-arka tal-patt il-ġdid li tilqa' fiha lill-bnedmin kollha nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi. Għal-popli kollha tad-dinja biex jaraw fis-salib glorjuż tal-Mulej is-sinjal tal-fidwa nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi. Għal-komunità Nisranija biex tiftaħ dirajja għall-imwarbin tas-soċjetà li jixbħu l-Mulej Ġesu li ġie miċħud u msallab nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi. Għalina sabiex id-dera ta' Kristu li jibati minn rajħ tenna biex ngħixu bil-fidi u d-diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi. U Alla, li rrid li jibnek isir bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, għatina nitolbuk biex wara li nkunu qsamna mal-bnedmin ħutna il-ferħ u d-batija ta' din il-ħajja, niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem fis-sema. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missir li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamil mulej li din l-offerta tnaddafna u ġeddidna u li ġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Ġurħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu bkien irroddulek ħajr. Għax inti fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat u l-kol ferħana ifaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima indennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Spirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem tibnek l-għażiż Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh bati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol għadik laħal kalċi reġrat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mċakontana ntolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt ta' ħajta dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-om ta' Alla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' missierna San Pawlu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
Jina talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bil-qalb ħuti intendu t-talba li għallimna l-mulej Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, ma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u fil-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, għalha nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nub tad-dinja, ħenin dawk li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, tgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak li kelli bih ngħixu tas-sew. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom Alla li jista' kollox il-missier u l-iben
u l-Spiritu Santu. Amen. Morru ħuti, birku l-mulej, roddu Inroddu ħaj ħaj l-Alla. l-Alla. Qabel intemmu l-Quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba ta' Rożarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Alla tana, ismat tal-btana, għal-esejna u għafmana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti jomna, għalli kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina, li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħek frilna dnubietna, għalisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet li tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema għakda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, uri li inti jomna għalik jismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid tkun li bentijak bħalna. U ġesu tijak frinna d-nubitna, ħlisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Konsidraw nkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawn meta Sidna Ġesu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jismat tal-tana dak li twet għalina rrid tkun li bentijak bħalna. U Ġesu tijak frinna d-nubietra, ħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawn, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u l-inti jomna. Għalik jisma t-talb tagħna, dak li t-twilet għalina, li tkun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna n-nubietna. Ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha. Speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Kważi dawn li kontemplaw fir-raba' misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli u fuq il-muntanja ta'mon. Missirna li jinti fi sbawit jitgħaddi sissimek tiġi saltnatek kull tint kif semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Dak li twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna n-nubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewit jitgħaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija berkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija berkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanċi fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanċi fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkinti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missieru l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima uri li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slimalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Simalik li kien għajtu, għaliex aħna it-trufrati u li teva. Li l-ek nitnedu aħna li nibku nonfu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna. Dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu. Frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawit jitgħaddis ismek tiġi saltnatek li kulli trid inti fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missieru l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem Daw ta' dejjem jiddifuhom, jistriħu umma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tan. Kristu il-qattal b'tana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Mqazza Marija. itlob għalina, Qazzom Alla. itlob għalina, Mqazza xebba ta' xbejbiet. itlob
għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. tal-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja tal-la, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqar, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull ċiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta il-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-mond, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verżni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnaj l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisa Alla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sina. Amen. Talba San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, l-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Simalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Naccio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek.
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek li sem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza u makulata kunċissjoni tagħha. Imbirek itluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.